Ġimagħtejn ilu Simon Busuttil kien qal li ma kienx jaf bir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea dwar Għawdex, iżda issa biddel il-verżjoni tiegħu. L-aħbar li kien sar dan ir-rapport kienet żvelata mill-Prim Ministru Joseph Muscat ftit tal-ġimgħat ilu f'Għawdex. Xi jiem wara Simon Busuttil kien reaġixxa hekk. Jiena ma nafx li ma rapport qed jgħid. Ftit tal-jiem wara Giovanna De Bono ikkontraditt dak li qal Simon Busuttil. Qatt ma ħbejna xejn, kollox ċar kellna, dak intom qegħdin tajdu hekk, qatt ma żemmejna xejn moħbi, qatt ma ħbejna xejn aħna. U wieġeb għalija diġà il-kap tal-partit. U issa Simon Busuttil bidel il-verżjoni tiegħu. Waqt attività politika fil-Karkara, il-kap nazzjonalista qal li kien konxju ta' dan ir-rapport. Iva, kont konxju, l-informazzjoni li għandi li ma kien mistur xejn. Iżda d-dikjarazzjoni ta' Simon Busuttil tikkontrasta bil-kbir ma' dak li qal Michael Grech, il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Awċija. Dispjaċina aħna li rapport bħal dan aħna qatt ma ġejna informati bih. Ġifieri hija xi ħaġa għalina li kienet importanti ħafna li Għawdex u aħna speċjalment bħala Għawdex Business Chamber xtaqna li nkunu informati fuq affarijiet li huma ta' interess kbir għall-gżira ta' Għawdex. Ġifieri għandna ċertu diżappunt fuq għall-biċċa xogħol li dan ir-rapport baqa' qatt ma ħareġ u aħna ma ġejna qatt ikkonsultati fuq. Dan ir-rapport jitkellem dwar il-qagħda soċjali u ekonomika ta' Għawdex.